L-għafsa fuq il-pagi u allura fuq il-pensjonijiet hija wieħed mir-riżultati ewlenin ta' dawn l-aħħar 3 snin u nofs ikkonfermati f'diversi ċifri ippubblikati kemm mill-Gvern Malti u anki mill-Eurostat. Issa din id-daqqa l-isfel lil pagi ġiet ikkonfermata mill-Gvern stess fil-budget fl-Economic Survey illi ppubblika mal-budget. Fl-Economic Survey, il-Gvern ippubblika studju li għamel fuq il-Collective Agreements depożitati miegħu stess mill-unions u mill-impjegaturi. Dan l-istudju qies il-pagi skont il-ftehimiet kollettivi f'190 kumpanija li ħadmu 28,000 ħaddiem, kampjun kbir li jirrappreżenta xejriet tal-pagi veri f'Malta negozjati mill-unions u mill-impjegaturi. Fl-Economic Survey tiegħu f'paġna 106 l-Gvern jippubblika tabella li turi kemm żdiedu tassew il-pagi ta' ħafna kategoriji ta' ħaddiema fis-sena minn Awwissu tas-sena l-oħra sa Awwissu li għadda. Fl-istudju maż-żieda tal-Collective Agreements, il-Gvern żied ukoll il-175 li kien ta' s-sena l-oħra biex iġib allura il-pagi veri bejn Awwissu 2015 u Awwissu 2016. Issa il-Gvern fl-istatistika separata tiegħu dwar l-għoli tal-ħajja jgħid li f'dik is-sena bejn Awwissu ta' qabel u Awwissu li għadda l-għoli tal-ħajja kien 0.82%. U allura il-mistoqsija hi il-pagi tal-ħaddiema kif joħorġu minn dan il-kampjun kbir ta' ftehimiet kollettivi. Laħqu imqarma l-għoli tal-ħajja kif jgħid li hu l-Gvern? Ir-riżultat huwa le. Fil-biċċa l-kbira ta' setturi kważi kollha li għandna fl-ekonomija tagħna, iż-żieda fil-pagi kienet anqas mid-0.82% għoli tal-ħajja li jgħid li hawn il-Gvern. Il-pagi veri mhumiex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Wieħed irid iqis ukoll żewġ affarijiet oħra. Dawn l-istudji għall-Gvern huma pagi regolati bi ftehim kollettiv, jiġifieri li żgur żdiedu b'aktar miż-żieda li jagħtiju. Imma l-pagi fejn m'hemmx ftehim kollettiv ma jidhrux f'dan l-istudju u dawk jiżdiedu biss biż-żieda minima tal-Gvern u allura żgur marru saħansitra għar. U ħaġa oħra, il-pagi marru lura imqar biċ-ċifra tal-Gvern dwar l-għoli tal-ħajja. Imma l-Caritas fl-istudju xjentifiku tagħha dwar il-faqar sabet illi l-għoli tal-ħajja huwa ferm aktar minn dak li jgħid il-Gvern. Imma anki bir-rata tal-għoli tal-ħajja skont il-Gvern, il-pagi tal-ħaddiema koperti bi ftehim kollettiv f'dan l-istudju tal-Gvern stess naqsu b'mod reali għax ma żdiedux għall-inqas daqs l-għoli tal-ħajja. Dan hu r-riżultat tal-istudju li għamel u ppubblika l-Gvern innifsu fuq il-pagi tal-ħaddiema mill-Collective Agreements depożitati miegħu stess. Tnaqqis reali fil-firxa l-aktar wiesa tal-pagi f'Malta.